Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, Golden Drop. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Kickstart your breakfast the right way with Alpro No Sugars. Beach Point. Life flows on. Wasal il-ħin għal Knockabout Sicilia. Llum ħatirkbu fil-karozza miegħi u ħammorru f'inħawi differenti ta' Sqallija. Ħanaraw proprjetajiet differenti fi Sqallija li jafu jkunu l-veleġġatura ideali. Jew nkella djar li jafu jirrendulek lira tajba. Jew nkella jsiru residenza permanenti tiegħek. Għaliex le? Omna Malta u diġà qegħdin Sqallija. Ħafna noħolmu li jkollna dik id-dar fejn kunu nistgħu naħarbu mal-familja u l-ħbieb u nqattaw il-vakanzi tagħna, nikkreaw memorji sbieħ kif ukoll nirrilassaw. Illum dak li ser nagħmel fi Sqallija ser naqbad il-karozza tiegħi u ħammur nara destinazzjonijiet differenti, proprjetajiet differenti li jafu jkunu il-veleġġatura ideali jew inkella residenza permanenti. Għaliex le? Ejjew miegħi. Il-klima tajba, ikel bnin, baħar sabiħ, natura u storja rikka jagħmlu Sqallija il-post ideali fejn wieħed ikollu veleġġatura jew jibni ħajja ġdida. Mill-port ta' Pozzallo ser insuq ftit metri biex insuq lejn il-lungomare ta' Pozzallo fejn ser nurikom l-ewwel proprjetà. Però qabel ħammur niltaqa' ma' Carmelo li blankwiet illum ser inħalli fideh biex idawwarni u jurini l-proprjetajiet. Lil Carmelo nafdaħ banija magħluqax l-inħawi ta' Sqallija jafhom kollha, però fl-opinjoni tiegħu Carmelo, liema żona ta' Sqallija hija l-iktar prestiġjuża, l-iktar għal qalbu. Carmelo, da tutta la Sicilia, quale zona tista' più al cuore? Il sud della Sicilia è una delle zone più belle della nostra terra, per il mare, per il barocco e soprattutto per la qualità della vita che è veramente ottimale. Chi viene a vivere qui acquista non solo un immobile ma anche uno stile di vita sano e tanto altro che non si può raccontare così facilmente. Pozzallo, għalina l-Maltin isem familjari minħabba l-konnettività ma' gżiritna. Però Pozzallo huwa iktar minn sempliċi port. Pozzallo, belt kostali mill-iktar maħbuba u magħrufa għal bajjiet bir-ramel mill-isbaħ u l-ilma tal-onċar. Hija destinazzjoni popolari għal dawk li jfittxu x-xemx u dilettanti tal-isport tal-ilma. Pozzallo issib lungomare mill-iktar vibranti u numru ta' ħwienet tal-ikel li jservu t-tomid bnini u tipiċi Siċiljani. In-nies ta' Pozzallo huma magħrufa għall-akkoljenza tagħhom u mhux ta' bxejn iktar ma jmur Pozzallo qed issir destinazzjoni aktar attraenti għat-turisti li jżuru Sqallija. Qiegħed ftit metri bogħod mill-lungomare ta' Pietrenere f'Pozzallo u hawnhekk ser nara l-ewwel proprjetà tal-lum. Ejjew miegħi. Dan l-appartament ġie mibni riċentement u qiegħed fit-tielet solar. Fil-komun wieħed isib lif tal-kumdità u konvenjenza. Il-proprjetà ta' madwar 110 metri kwadri tikkonsisti f'open plan, kitchen, living, dining u b'terrazzin żgħir. Dan l-appartament fih 3 kmamar ta' sodda mdaqsa
b'żewġ tikmamar tas-sodda minnhom b'gallerija magħhom. Dan l-appartament ukoll issib żewġ tikmamar tal-banju u box room. Tajb li nsemmu li dan l-appartament qiegħed mammar b'kollox. Amara, kmamar tal-banju lesti, appliances, sistema tal-arja kondizzjonata, is-sit il-ġdid jista' jibda jużah mill-ewwel. Jista' jaqbad u jibda jgħix fih mill-ewwel. Tajb li nsemmu wkoll li inkluż ma' dan l-appartament hemm garaxx imdaqqas. Fil-preżent dan l-appartament qiegħed fuq is-suq għal talba ta' 230,000 euro. Mill-ewwel naqbad it-triq biex nara t-tieni proprjetà. Ser insu fid-direzzjoni ta' Ispika, pajsaġġ bil-karatteristiċi kollha Siċiljani li qiegħed biss 17-il minuta bogħod minn Pozzallo. Il-proprjetà li jmiss qiegħda fil-qalba ta' ċentru storiku ta' Ispika, dar kantuniera mimlija storja fuq livell wieħed, dar ideali għal dawk li bi ftit iktar minn 100,000 euro jistgħu jkunu proprjetarji ta' dar storika. Nilqakom lura għal Knockabout Sicilia. Qabel ma nkomplu naraw il-proprjetajiet infakkarkom li qed nistennikom tipparteċipaw f'kompetizzjoni li għandna għaddejja immirata għalikom. Għandi appella għalikom is-segwaċi ta' Knockabout Sicilia flimkien Mare del Mar. Irrid nisma' minn għandkom min fl-opinjoni tagħkom jaf jagħmel litjeb ftira biż-żejt. Idħol fil-paġna tiegħi ta' Facebook owenbonnici.tv, sib ir-ritratt tiegħi flimkien Mare del Mar u kummentali b'isem u kunjom il-ħabib jew familjari tiegħek li kapaċi jagħmel litjeb ftira biż-żejt. Qed nistenna minn għandkom. Carmelo, adesso sono molto curioso per la prossima proprietà, għandi kurzità kbira biex nara l-proprietà li jmiss, għax Carmelo għedni li din il-proprietà hija tip ta' dar li vera ħadd interessani. Andiamo? Sì. Wieħed ma jistax ma jinnutax u ma jitkellimx dwar id-dettalji storiċi li hawn f'din id-dar. Jekk tħares lejn is-saqaf f'kull kamra tara affreski mill-isbaħ. Tħares l-isfel mal-art tara madum tipikament Siċiljan. Din il-proprjetà tinkludi wkoll dan it-terrazzin li fih madwar 120 metru kwadru b'servizzi esterni. Minnu tista' tammira l-ġmil ta' panorama li hawn mal-madwar. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Kickstart your breakfast the right way with Alpro No Sugars. Each point. Life flows on. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Kickstart your breakfast the right way with Alpro No Sugars. Each point.
Life flows on. Ħafna noħolmu li jkollna dik id-dar fejn kunu nistgħu naħarbu mal-familja u l-ħbieb u nqattaw il-vakanzi tagħna, nikkreaw memorji sbieħ kif ukoll nirrilassaw. Illum dak li ser nagħmel fi Sqallija ser naqbad il-karozza tiegħi u ħammur nara destinazzjonijiet differenti, proprjetajiet differenti li jafu jkunu il-veleġġatura ideali jew inkella residenza permanenti. Il-proprjetà li jmiss qiegħda fil-qalba taċ-ċentru storiku ta' Ispika, dar kantuniera mimlija storja fuq livell wieħed, dar ideali għal dawk li bi ftit iktar minn 100,000 euro jistgħu jkunu proprjetarji ta' dar storika. Din id-dar qiegħda fl-iktar parti prestiġjuża li ssib f'Ispika. Dar ta' madwar 180 metru kwadru li qiegħda f'kantuniera. Id-dar hija fuq livell wieħed u għandha żewġ entraturi. Il-fatt li din id-dar għandha żewġ entraturi tagħmilha faċli biex tiġi diviża f'żewġ unitajiet totalment indipendenti. La darba tidħol f'din il-proprjetà mill-ewwel issib ruħek f'sala li tagħti għal kmamar oħra. Wieħed ma jistax ma jinnutax u ma jitkellimx dwar id-dettalji storiċi li hawn f'din id-dar. Jekk tħares lejn is-saqaf f'kull kamra tara affreski mill-isbaħ. Tħares l-isfel mal-art tara madum tipikament Siċiljan. Din id-dar imqasma sabiħ ħafna. Fil-fatt, wieħed isib żewġ swali, ċina, kamra tas-sodda u kamra tal-banju. Bi ftit attenzjoni u xogħlijiet wieħed żgur jista' jelabora l-valur storiku ta' din id-dar. Il-kmamar kollha huma spazjuża ħafna u mill-iktar imdawla grazzi għat twieqi kbar li ssib f'kull kamra. Dan it-terrazzin letteralment seraq li qalbi nħares leħ u propja jtini l-impressjoni ta' xi dar tipika Siċiljana li konna naraw fil-kodba fil-passat. Tajb li ngħidilkom li wieħed mill-prestiġju ta' din id-dar hija l-pożizzjoni fejn qiegħda ninsabu biss 50 metru bogħod mis-Sinatra Loġġa quddiem il-Bażilika ta' Santa Marija Maġġore. Waħda mill-pożizzjonijiet f'Ispika li l-iktar tiġbed attenzjoni anki diretturi tal-films u ditti kbar għażlu hawnhekk sabiex jagħmlu r-riklami u l-films tagħhom. Din id-dar fil-preżent qiegħda fuq is-suq għal talba ta' 110,000 euro. Ser naqbad it-triq biex nara proprjetà oħra. Ser insuq fid-direzzjoni ta' Xikli, 30 minuta sewqan bogħod minn Pozzallo. Biex naraw proprjetà li m'għandekx bżonn tal-għajnejk biex tirrealizza li din hija proprjetà tal-ħolm. Hija Xikli via Francesco Mormino Penna, it-triq prinċipali fiċ-ċentru storiku. Hawnhekk sejrin naraw palazz mill-iktar aristokratiku u b'eleganza kbira b'numru ta' kmamar kollha kemm huma mimlija storja. Ejjew miegħi. Din il-proprjetà issib kantina fejn wieħed isib garaxx imdaqqas u komdu ħafna. Biex tasal għal proprjetà fuq l-ewwel solar hemm lift privat. Alternattivament, tista' tidħol fil-proprjetà mill-bib prinċipali. Kif tidħol, issib indana taraġġ li mill-ewwel li tellek fuq l-ewwel solar.
Dan l-ewwel sular fih madwar 330 metru kwadru u jinkludi kamra tal-ikel kbira, ċina, studju, salott kbir u 4 tikmamar tas-sodda mdaqsa. Dan is-salott tant majestus jagħti għall-gallerija li minna tista' tammira l-ġmil ta' toroq storiċi li hawn f'Xikli. Meta tkun fil-gallerija ma tistax ma tammirax il-ġmil ta' arkitettura barokka li għandu ċ-ċentru storiku ta' Xikli. Fit-tieni sular ta' din il-proprjetà wieħed isib żewġ żoni separati. Żona rustika msaqfa ta' madwar 60 metru kwadru u n-naħa l-oħra wieħed isib ċina, kamra tal-utilità, kamra tal-banju u veranda ta' madwar 75 metru kwadru. Din il-proprjetà tinkludi wkoll dan it-terrazzin li fih madwar 120 metru kwadru b'servizzi esterni. Minnu tista' tammira il-ġmil ta' panorama li hawn mal-madwar. Fil-preżent dan il-palazz qiegħed fuq is-suq għal talba ta' 900,000 euro. Tara proprjetà u tinsa l-oħra. Min joġbu tip ta' proprjetà u min joġbu tip ta' proprjetà oħra. ċertu proprjetà toħlom li jkunu tiegħek, però mbagħad oħrajn fatwalment u realistikament jistgħu jkunu l-veleġġatura jottieni proprjetà tiegħek. Knockabout Sicilia tal-lum wasal fit-tmiemu. Qabel ma nħallikom infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja fl-imkien ma' Flexis Fortify. Irridu narawkom tiċċaqalqu, irridu naraw ir-ritratti tagħkom waqt li qegħdin tagħmlu l-isport. Ibatuhom li permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u minn bonnici.tv. Insellmilkom u niltaqgħu għal Knockabout li jmiss. Knockabout qiegħed jiġi mixju lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Kickstart your breakfast the right way with Alpro No Sugars. Reach Point. Life flows on.